nistħajlek qiegħda jew qiegħed bil-qiegħda kif qiegħed jien bħalissa. Però kull ma ħanitolbok illi ħadd huma l-20 minuta kollox minn hemm, ix-xejn ma tibqax tħoss dak l-uġieħ li forsi għandek fil-patata u f'darek, ħaniċċaqalqu naqra, ħalli ttejjeb saħtek, tidher aħjar u tħossok aħjar. Omna, tlaqna. Mela, ħanduru mal-istess siġġu li kont bil-qiegħda fuq u għalissa affarijiet sempliċi ħafna ħanibdew bihom illi ħanserħu jdejna ma' siġġu u ħanitraw daqsxejn fuq ponot subajna u nerġgħu ninżlu. Ponot subajna u nerġgħu ninżlu. Ħandilkom l-affarijiet tas-soltu dejjem ħu parir tat-tabib jew fiżjoterapista tiegħek qabel tagħmel kwalunkwe eżerċizzju. Jekk taf li xi moviment milli qed nagħmlu llum ħajuġak, bl-Ingliż jgħidu no pain no gain, però dik hija ħrafa. Jekk qed tħoss l-uġieħ, importanti ħafna li tieqaf. Jekk tħoss li qed tagħmel l-effort, sforz, dik storja oħra. Tajjeb? Ħanitilgħu u ħaninżlu bil-mod. Tajjeb fejn ħallu siġġu hemm għalissa u ħaniftħu u ħanagħlqu jdejna. Niftħu u nagħlqu. Nifsil ġewwa u nifsil barra kull darba. Hekk bdejna nħadmu naqra l-ispalel sidirna u anke darna. Tajjeb tassew, ħanpoġġu jdejna fuq ġembejna u ħammorru l-ewwel fuq il-lemin, bonqna nerġgħu fin-nofs fuq ix-xelluk u nerġgħu fin-nofs, nħarsu l-fuq. Dritt, nħarsu l-isfel u nerġgħu dritt. Di darba ħanpinġu ċirku, bonqna bil-mod. Min minnkom speċjalment ikun għamel xi ġurnata jew ħajamel xi ġurnata fuq il-laptop u fuq il-mobile. Daw il-movimenti tapprezzawhom ħafna iktar. Ħammorru kontrarju. U erġajna ġejna dritti bil-mod. Ħanċaqalqu jdejna b'tali mod illi ħanpinġu ċirki kbar bihom. Ċriki, skużawni. Ħanamlu 10 ċriki l-qudiem. U mbagħad ħanamlu 10 ċriki lura. Kif qed tinduna jiena mhux qed nott, sempliċiment ħanagħmel l-aħjar użu minn dan il-ħin biex intikom kemm jista' jkun idejat ta' x'tistgħu tagħmlu kull ħin tal-ġurnata, speċjalment meta jkollkom aktar ħin mis-soltu. Tifhmunix ħażin, l-eżerċizzju dejjem huwa wieħed mill-prijoritajiet għalfejn. Għax apparti li ħadd tidher aħjar, inti ħadd tħossok aħjar u ħadd tejjeb il-ġlida tiegħek kontra kwalunkwe marda. Ir-riskju tal-mart dejjem ħajonqos. Naqblu? Mela l-exercise huwa priorità. Ħanagħmlu moviment sempliċi bidejna, ħanamlu il-fuq u l-isfel bil-kontra. Il-fuq u l-isfel. Mela x'jiena nagħmel? Qed inżomm il-minkep imwaħħal miegħi u qed inċaqlaq biss mill-minkep sal-puls. U idealment anka biex nibdew niċċaqal u anka naqra minn saqajna induru daqsxejn dan il-mod. Perfett. Għandew ċaqlu daqsxejn minn saqajna. Tajjeb tassew. Ħaram dan il-moviment. Idejja minn fejn qegħdin ħantellaħħom il-fuq, inniżilha u ntella l-oħra. Il-fuq u l-isfel. Ma li taqbdu r-ritmu ħanżidu ħarira l-pass. Tajjeb ferm. Ħanibdew nollu bil-mod li rkoppa il-fuq. Tajjeb mela pażżajr il-fuq u naħa l-oħra għalissa. Għadna kollox bil-mod. Xej ta' barra minn hawn minn minnkom laqqas ma jista' jolli jasaw tinkwitaw xejn. Dan mhux qed nagħmlu xi sport ikkomplikat. Li qed nagħmlu huwa biex nerħu daqsxejn speċjalment l-uġieħ li jista' jkollna u nibdew niċċaqalqu naqra l saħħitna. All right. Min minnkom jista' jolli aktar il fuq, nistgħu immorru l fuq kemm nistgħu. Tajjeb ferm. Mela ħarġgħu nużaw l-ħabib tagħna s-siġġu u di darba li ħanamlu kemm inżommu l-bilanċ ħammorru l fuq u ħammorru lura. Il-qudiem u l-fuq, lura u l-fuq. Dejjem nifsil ġewwa nifsil barra. Kif qedtilkom, idealment bej 10 u 15 fuq kull sir. Ħammur naħa l-oħra. Preċis. Mela, ħanamlu daqsxejn ta' referenza. Tajjeb, mela li ħanamlu huwa pass kbir il-qoddim u bl-irkoppa ħaninżlu. Sissa qed nurilkom daqsxejn minn qoddim, grazzi l-kamera mela qed jurilna wkoll mill-ġenb, ħanidritta naqra iktar,
u ninżel bil-mod. Mela l-irkobba ta' wara mhijiex tmiss mal-art, l-irkobba ta' qudiem bejgħet ieħor qiegħda angolu ta' madwar 90 degrees. Tajjeb, u nistgħu naturalment l-istess ħaġa fuq in-naħa l-oħra għal bejn 10 u 15-il darba. Ħanurilkom il-ġenb. Mela jiena ħanieħu pass il-qudiem. Iktar ma jkun kbir, aktar aħjar, però ara l-limitazzjoni tiegħek. U ħaninżel f'din il-pożizzjoni. Qed inħaddem kemm il-koxox fejn qed immissilkom hawn, il-koxxa li qed nuża wkoll ta' quddiem, għandna nħossu dik l-istreċjatura. Tajjeb fejn. Issa li ħanagħmlu ħanippuppaw il-patata lura u ħaninżlu bil-mod sa fejn jitina. U nerġa' nitilgħu dritti. Ħaninżlu, ħanitilgħu dritti. Spallina dejjem lura u ċess dejjem il-barra. Nifsil ġew aħna u niżlin. Nifsil barra aħna u tilgħin. Tajjeb ferm. Mela, reġgħna ħabib tagħna ir-ross u r-ramel. Ħanaqbad żewġ bottijiet tar-ross, tistgħu naturalment użaw l-affarijiet li għandkom id-dar. Jiena flok ma użajt sempliċement ilma, użajt affarijiet li huma ħarira itqal. Mela daw bejn wieħed u ieħor huwa madwar 1.5 kg kull wieħed. Għandi wkoll żewġ bottijiet bir-ramel li huma madwar 2 kilos kull wieħed biex ikolkom naqra idea. U x'ħanagħmlu bihom? Ħanibdew bbażiku ħafna, idejna flimkien mela u ħantellawhom il fuq għal bej 10 u 15-il darba u nagħmlu 3 rounds. Ġifieri nagħmlu 10 u 15, bejn 10 u 15 u nerġgħu bejn 10 u 15. Dak biex inħadmu din il-parti tal-it. Issa. U qed mill-bottijiet fuq il-putruna. Bl-ieħor ħanitilgħu dritti u ħanagħmlu dan l-angolu. Mela waqt li minn hawnhekk sal-ispalla, mela mill-minkeb sal-ispalla ħajibqa' fiss, jiena ħanħaddem ħanuża mill-minkeb sal-polz. Ħajċaqlaq u biss. U tgħiduli dan x'inhu jiġri hawn x'qed nagħmlu. Bih dan qed insaħħu il-muscles ta' wara tal-id. Dawk li bl-Ingliż jgħidulhom it-triceps. Moviment sempliċi immens. U kif edna wara nbidlu. Bħal dejjem, jekk tħoss xi uġieħ importanti li tieqaf għax waqt li l-effert huwa tajjeb, l-uġieħ mhuwiex tajjeb waqt l-eżerċizzju. Tajjeb, u hekk ħaddimna idejna wkoll. Mela issa ħamorru għall-moviment b'żewġ tiflix kien jew inkella jekk għalik huma tqal tinkwita xejn jagħmilhom mingħajr ebda oġġett f'idejk. Ħanħadmu sidirna l-aktar issa. Mela idejna flimkien qudiemna, ħaniftħu u ħanalqu. Nifsil ġew aħna u sejrin lura, nifsil barra aħna u niltaqgħu. Nifsil ġewwa u nifsil barra. U nifsil barra. Ikolkom xi mistoqsija fuq xi movimenti bħal daw. Tidejqu xi jitkellmu ngħidkom kif nista' jiena Mattajus Grasso. Mela ħanaqbad ir-ramel. Ħanaraw x'ħanagħmlu bir-ramel issa. Bir-ramel peress li daqsxejn nitqal ħanużawhom l-aktar għall-erjas ta' saqajna illi huma ġifieri mill-ħibs l-isfel. U kull ma ħanagħmel ħanpoġġihom fuq spallejja, jekk hemm bżonn għall-bilanċ inserraħ naqra mal-putruna u ħanitla' fuq ponot subajja. Però minn minnkom jista' anka jeżerċita ftit il-bilanċ. Tant l-aħjar kemm sempliċement qed nitla' fuq ponot subajja u qed ninżel. Qed nitla' u qed ninżel. Ħantikom pariri li issa anka nimmodifikaw ftit mela apparti li tlajt fuq ponot subajja meta nżilt ħaniġi fuq wara tas-sieq u nerġa' nitla'. Nmur fuq wara tas-sieq u nerġa' nitla'. Fuq wara, anka jinsbilanċjajt ma ġara ġej u nerġgħu nitilgħu. Fuq wara u nerġgħu nitilgħu. Dak qed inħadmu ħafna l-erja tal-bxiexel. Issa, nistgħu wkoll impoġġu wieħed minn tar-ramel fuq il-putruna, l-ieħor nafsuh ma saqajna bħala reżistenza biex iktar nagħmlu effort fuq saqajna, ġifieri naħarqu aktar xaħam u inwebsu iktar il-muskoli. Billi dan qed nafsu jiena ma' kuxtejja u ħanitlab kollox. Mela qed nagħmilha diffiċli għal sieqi biex titla'. Dik id-daqsxejn reżistenza dejjem tgħallem ta'. Ħammorru naħa. U naturalment ħanagħmlu l-istess ħaġa in-naħa l-oħra. Jiena ħanżomm minn wara, just in case, u ħammorru bis-sieq l-oħra. Tajjeb ferm. U wara l-video ta' darba l-oħra kien hemm minsaqsini ma jekk jiena ma nistax naħdem minn bil-wifqa jiena bil-fors bil-qiegħda ma nista' nagħmel xejn minn dan. L-aħbar tajba hija illi jista' jsir ħafna affarijiet xorta.
U li ħanamel fil-fatt huwa li għal dawn l-eżerċizzi laqqas biss ħanuża weights biex anka nenfasizzaw kemm nistgħu xorta niċċaqalqu minkejja kollox, jew minkejja ħafna każijiet insomma. U dan l-eżerċizzju ħanamlu hekk, mela ħanpoġġu jdejna ħdejna u ħantellawhom il fuq. Ħdejna u l-fuq. Ħdejna u l-fuq. Ħanpoġġi jdejja b'dan l-angolu u ħanlaqqaħħom il fuq ukoll. Minn hawn għal fuq. Minn hawn għal fuq. Idejja kif qed innotaw mhux qed għandhom jitlu l-ġewwa hekk jew hekk, qed jibqgħu dejjem dritti u nġibhom dritti stirati. Tajjeb wisq. Eżerċizzju ieħor minn hawn isfel għal fuq nett. Minn isfel għal fuq. Minn isfel għal fuq. Hekk qed inħadmu ħafna spallejna biex iħadmu jdejna, nistgħu sempliċement anke min jista' minnkom joqgħod daqsxejn il-barra mis-siġġu ħanamu dal-moviment. Il-fuq u l-isfel. Il-fuq u l-isfel. Il-fuq u l-isfel. Il-fuq u l-isfel. Anka nistgħu nħadmu daqsxejn din il-parti ta' jdejna sempliċi immens billi nżommu jdejna dritta u nawġu il-pols il-fuq u l-isfel. Il-fuq u l-isfel. Mara kemmu sempliċi. Nistgħu anke nħadmu saqajna, pereżempju taraw fuq ponot subajna minn bil-qiegħda u mbagħad fuq wara tas-sieq. Fuq quddiem u fuq wara. Fuq quddiem u fuq wara. Quddiem u fuq wara. Tajjeb mela f'dal video tajtkom ftit idejat żgħar għal bil-qiegħda, intikom daqsxejn aktar anke f'videos oħrajn. Issa, ħarġa qum naqra bil-wieqfa mela. Ħanagħmlu dal-moviment illi minn dritt jiena ħanieħu pass lejn ix-xelluk, nara l-flix kien ma jtelfunix. Mela minn dritt ħanieħu pass fuq ix-xelluk, ħibs lura u ħaninżel ftit fuq in-naħa tal-irkoppa. Mela di baqa' dritta u minn hawnhekk tawwiġna xi ftit. U ġejna dritti. Tawwiġna mill-irkoppa u ġejna dritti. Affarijiet bażiċi immens illi ħajjejnuk biex inneħħu naqra minn dak is-sadit ta' bil-qiegħda jew għax inkella forsi minkejja li xorta għandek x'tagħmel f'dawn iż-żminijiet u forsi għandek iktar mis-soltu x'tagħmel, għandek bżonn tiċċaqlaq naqra fiżikament biex tneħħi mill-peace mentalment. Lura kemm nistgħu. Tajjeb fejn. All right. Ħarmu dan il-moviment issa. L-irkoppa ftit il-fuq, ħaniftħu, nara ma naħbax ma' s-siġġu, il-fuq ħaniftħu u ħanniżlu. Il-fuq ħaniftħu u nniżlu. Ħamlu bil-kontra. Id-darba ħnibdew minn hawn, ndaħlu għal ġewwa u nniżlu. Nibdew minn barra, nżommu naqqa bilanċ, ndaħlu għal ġewwa u niżlu. Barra, ġewwa u niżlu. Mela, barra, ġewwa u niżlu. Ġew nġokjaw naqra l-aħwa, ħaniżvugaw ftit aktar, ħanoħorġu l-istress u kull ma ħanagħmlu sempliċiment ħanħadmu jdejna u saqajna. Mela, ħanibdew niġġokjaw bil-mod u ħanagħmlu dan il-moviment, ħanurrijulkom bil-mod, bażikament iridu naġluh. Mela, jiena ħanuħu jdejja lura u l-qudiem u nħaffef saqajja. Tajjeb, ħanaġġilulkom waħda ħalli jkollkom naqra forsi anke min ħoss li jista' jiżwoga. Isna qed nippruvaw niġru, imma qegħdin imwaħħlin x'qed jiġbidna mill-flokk, qed iżomna lura u aħna qed nippruvaw niġru. Tajjeb, nieħdu naqra nifs. Nerġgħu niġġogjaw naqra. U din id-darba ħanagħtu bil-pont. Tajjeb, flok mar-raġel jew mat-tfal jew mal-bara. Ħaniżvugaw naqra waħedna aħjar hekk, nżommu l-paċi. Tlaqna 3, 2, 1, ħanagħtu bil-pont. Tajjeb wis, nispera li żvugajt xi naqra oħra. Ħanerġgħu naqbdu it-tnejn illi huma daqsxejn itqal forsi. Again ħanfakkarkom jista' anke ma tużaw xejta, imma jekk għandkom xi ħaġa tistgħu tużaw, tant l-aħjar. Mela, ħanagħmlu dan il-moviment issa. Bil-weights qudiemna jew bl-apparat qudiemna ħantellaw id u ħantellaw l-oħra. Mela jiena li qed nagħmel huwa hekk, illi l-ewwel qed niġbed spalti l barra. U imbagħad qiegħed anke nitla biha b'kollox, qed nurijilkom dritta issa però tistgħu anke tagħmluha mawġa. Mela spalti mhux ħallejtha normali, però ġbidta l-isfel u mbagħad il-fuq. Mela hi qiegħda miġbuda l barra biex fl-istess ħin qed nistreċċjaw anke l-ispalel.
u nħadmu aktar minn spallejna. Moviment bażiku immens. Tajjeb ħafna. Mela, issa, ħan immaġinaw qed impoġġu inqumu bil-wieqfa. Again, tista' anke tagħmilha mingħajr apparat, tinkwita xejn, però jekk għandek xi apparat, kull ma ħanitolbok huwa li titfgħu fuq spallejk, tersaq imqar passu nofs il-bot mis-siġġu, titfa' l-patata lura u tinżel bil-mod sa ma taħbad mal-putruna. Iżżomm dejjem sidrek il-barra, żaqqek il-ġewwa u spallejk lura. Jekk jista' l-kamera ġib li anke naqra saqajja. Bażikament iż-żarbun. L-angolu irid ikun bej wieħed u qisu qed nagħmlu letter V. Mela mhux dritti jew saqajna flimkien, però qisu daqsxejn ta' letter V kbira jekk anke l-irkopop tagħha nara li qed nersaq tajjeb hemmi u ħaninżlu u nitilgħu. Jekk dax tinżel ħafna minħabba l-irkopop imqar tinżel nofs triq u terġa' titla'. Tinżel nofs triq u terġa' titla'. Nintensifikaw ħarir aktar, ħanaraw aktar riżultat. Sempliċi immens. Mela ħaninżel u ħantella. Ħaninżel u ħantella. Mhux kwistjoni ta' għaġla, kwistjoni ta' l-affarijiet isiru sew. Meta mbagħad jibdew isiru sew, nistgħu nibdew naġluhom naqra iktar. Però għalissa m'għandniex għalfejn ħafna għaġla żejda. Tajjeb ferm. Mela, ħanneħħi l-apparat. U issa li ħanamlu referenza fuq kull naqa. U idealment nagħmlu bej 10 u 15 fuq kull sieq. Jiena ħanaġġel il-proċess biex indaħħal kemm jista' jkun exercises għalik x'titgħallem ta'. Mela minn hawn? Ammorru lura? Minn hawn? Ammorru lura. Idejja nista' anke nagħmilhom fuq il-ġnubijiet. U lura. U lura. Perfett. U kwalunkwe exercise session, l-aħjar tispiċċa b'daqsxejn stretching ukoll. Mela ħan nistreċċjaw daqsxejn olqna, idejja dritta u bl-oħra qed niġbed bil-mod lejn l-lemin. Wara 15 sekonda dik in-naħa, nagħmlu 15 sekonda din in-naħa. Tajjeb wis, mela ħan nagħmel idejja fuq ġembejja u l-minkeb bil-mod ħanoħorġu l-qoddim. Tiġbdu xi żejjed, mhux l-iskop li taqraw l-ispalla. Niġbdu bil-mod kemm inħossu streċjatura. Naturalment nagħmlu l-istess ħaġa anke fuq in-naħa l-oħra. Tajjeb wis. Mela, ħanoħorġu issa spallejna il-barra. Mela l-ewwel qadniehom flimkien. Imbuttajthom il-barra letteralment qed nagħmel dan il-moviment il-qudiem u ħanġebbet idi l-barra wkoll. Tajjeb ferm. Biex inġebdu daqsxejn anke l-parti ta' wara ta' jdejna, ħanagħmel l-ewwel idi dritta. Nitfaħħa wara rasi, bl-oħra naqbad il-minkeb u niġbed naturalment l-istess, in-naħa l-oħra ħanurikom daqsxejn minn wara. Mela idi dritta. Tfajta wara rasi. Bl-oħra batt il-minkeb u ġbiet. Tajjeb ferm. Mela issa ħanaqbdu qid minnhom u niġbdu lura swaba u għana nħossu ġibda tul l-id kollha li qed inġebdu. Naturalment l-istess in-naħa l-oħra. Perfett, nistreċċjaw iżda għall-flessibilità anke tal-koxxa minn quddiem, dak li jkun jista' anke jżomm niġbdu sieq u ntellgħu lura kemm nistgħu. Minnkom ibati tidejqu xejn, pereżempju taqbduha minn wara taż-żarbun jew inkella jekk għandkom il-qalziet taqduha mill-qalza. Iktar ma ttellaw dejjem aħjar. Tidejja li jekk jista' jkun. Ntellaw aktar. Wara 15 sekonda fuq sieq, immorru 15 sekonda fuq is-sieq l-oħra wkoll. U min jista' ma jżomm ma' xejn tant l-aħjar ħalli anke nipprattikaw il-bilanċ.
Jina l-lum ħani għafawnek, nittama li qont minn bil-qeda u għamil ċaħġa, għax inut li titallem u ma tagħmel xej, għek titallem ftit u tagħmel ftit minn titallem ħafna u ma tagħmel xej. Jekk taqbel miegħi u minn hemm u jħan ċaqalqu għalik, għal uliedek, għal saħtek u ivanka għal pajjiżek, għax jekk aħna bħala poplu nkunu aħjar, igawdi kulħadd. Niltaqgħu.